risposta se jiġi mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonella bella jisemmilkom jagħtikom merħba 12 episodju mis-sensiela botta u risposta. Illum se jkollna programm maqsum f'żewġ partijiet fejn fl-ewwel parti tiegħu se nitkellmu ftit fuq l-andament tal-kampjonat BOV Premier kif huwa bħalissa. Fit-tieni parti tal-programm mbagħad se jkollna il-YouTubers tagħna Kopajt Chris u Jude Kawki biex ikellmuna ftit fuq il-logħbiet li Liverpool u Manchester United kellhom il-bieraħ mill-Premier League. U għal din l-ewwel parti tal-programm tal-lejla magħna għandna lill-gowler ta' Gudja United Glenn Zammit kif ukoll għandna lill-Media Officer tal-Malta Football Association Renato Vella li nixtieq nirringrazzja tal-li l-lejla ingħaqdu magħna għal din l-ewwel parti tal-programm. Passoltu nfakkarkom illi min għandu xi kummenti, xi domandi, xi jistaqsi il-Glenn u l-Renato jista' jagħmel dan fil-sezzjoni li għandna marbuta ma' din ix-xandira. Ovvjament ukoll inħeġġukom biex fit-tieni parti tal-programm min irid jikkummenta r-reazzjonijiet li ser jagħmlu l-YouTubers tagħna jkun jista' jagħmel l-istess hemmhekk ukoll. Biss nibdew il-programm tal-lejla l-ewwel nett Glenn u Renato nixtieq dikom merħba u grazzi tal-li l-lejla inaqadtu magħna u qabel xejn nixtieq li nibdew il-programm tal-lejla b'kemmtejn fuq il-mibki ex-President ta' Sliema Wanderers Robert Arrigo, skużawni, illi ħallina propju il-bieraħ. Ma nafx min jixtieq jibda minnkom, forsi tibda inti Glenn, anke minħabba l-fatt li għalkemm ma labtx taħtu bħala President imma kont ex-player ta' Sliema Wanderers u żgur mhux forsi illi forsi tista' tina xi kemmtej min-naħa tiegħek. Kif qed tgħid inti jien ma kontx taħt l-era ta' Robert Arrigo, però smajt ħafna fuqu kemm kontini ma' Sliema u bl-ebda dubju affarijiet bih biss kien jingħad fuqu. Ovvjament u lejn Sliema ġab suċċess ikbar. U ta' dan baqgħu jafuqulu. Apparti hekk naħseb kwalinkwe personalità jew persuna li hija fil-futbol kulħadd jiġifieri kemm minn ta' Sliema kif ukoll minn klabb oħra x'aħna nitkellmu bejnietna jiġifieri kulħadd ikollu kliem ta' tifħir lejn is-sur Arrigo. Renato? L-ħaġa grazzi Antonello tal-istedina tiegħek, napprezza ħafna li oġbok tistedinni f'dan il-programm u nsellem ukoll il-telespettaturi tiegħek ukoll nsellem l-ħabib tiegħi Glenn Zammit għal wara ma nafux ħafna ma nafu li kien jaf ukoll ma' Sliema. Robert Arrigo min kien? X'issekkel żejlu min kien. Robert Arrigo jiena qattajt ħafna snin miegħu, qattajt kważi 13-il sena. Kważi fis-supporters club tal-Sliema Wanderers u kelli l-unur li ngħid li meta wara li sar President fin-1996 xi sena wara sentej wara morna nitkellmu biex nibdew nagħmlu programm ta' fuq is-Sliema. U s-sur Arrigo mal-ewwel mingħajr paroli ta' xejn għalli tmexxih imma kapaċi tmexxih qedlu imma jiena ħannipprova u mexxih jiġifieri. S-sur Arrigo dejjem kien dak il-isu qatt ma jaqtallek qalbek, dejjem jagħmilek kuraġġ. Kont noħob pjaċir meta kien jgħidli isma' Renato l-ġimgħa d-dieħla ħanniġu fil-programm. U nista' ngħid nisarraħ rasi għax sija programm kien jimliħ bil-logħbiet li kienu intlabu anke matul is-season anke ta' dakinhar. Isemmilek il-players, isemmilek il-ħbejberija li kien hemm bejn it-timijiet, isemmi t-timijiet l-oħra
mingħajr ma jmaqdarhom, mingħajr ma jgħajjarhom. Jiġifieri dik kienet ħaġa li s-Sur Arrigo ħajibqa' popolari magħha. Anka f'terminu meta ma konniex naqblu miegħu, is-supporters tas-Slima speċjalment li fil-water polo kien iżomm ma' Neptunes. Jiġifieri dik ir-rivalità biss kien hemm li dan jiġifieri Sur Arrigo kien jidħol f'kull tip ta' sport. L-lum sirt naf, jiġifieri kienet sorpriża lija li kien dilettant ukoll tal-futbol barrani ta' Tottenham Hotspurs li wkoll urew soba għal-mewt tiegħu. Suċċessi jagħmel ħafna, ovvjament rebaħ 15-il tazza ma' Slima, kellu kull tip ta' membri fil-kumitat, dejjem maqudin il-kumitat kienu miegħu anke aħna supporters club li kont nimmilita fihom. Players, kulħadd u kif qal tajjeb Glenn ukoll kif qed tajjeb inti, kien maħbub minn kulħadd. Kien maħbub minn kulħadd għaliex kien maħbub minn kulħadd għax kien jirrispetta l-opinjoni ta' ħadd ieħor. Qatt ma supervja dejjem bil-kwiet, dejjem jipprova jirraġuna u dejjem għamel il-ħajja tal-plejers u anke tal-istaff tekniku tal-kumitat il-ħajja faċli biex inti tkun tista' timxi miegħu u ovvjament it-tim ta' Slima glorjuż kien ovvjament dak il-13 sena jekk minn se jeżbal illi ġabu s-suċċessi f'dan il-pajjiż. Mela, ħansa sik domandank minħabba l-fatt Renato li inti parti tarju ta' Slima Wanderers. Taħseb li fost il-ħafna presidenti li kellhom Slima Wanderers matul iż-żmien, Arrigo kien l-aqwa president li qatt kellu t-tim ta' Slima? Ifhimna biex tgħid l-aqwa president, ifhimni, nista' ngħidu għax għamel ħafna suċċess imma li tgħid l-aqwa wieħed hija naqra diffiċli għax ifhimni, mhux se nneħħi l-mertu tal-president l-oħrajn, bħal George Bernardo Duppi, ovvjament Steve Abela, u sanna lil Keith Perry li wkoll ifhimni. Għalkemm mhux qed jiġu suċċessi, qiegħed hemmhekk u naħseb huwa president tajjeb, imma ifhimha Robert Arrigo għamel dak il-perjodu li ovvjament ġab it-tazzi lejn it-tim tas-Slima, allura jisru jidher iktar bħala prominenti. Mux għax Steve Abela ma ġabx ukoll ġab l-20 rebaħ trofi wkoll magħna ġifieri. Imma li hu l-aħjar wieħed, ifhimni, wieħed mill-aqwa, ifhimni għax jiena il-Keith Perry il-President lokali wkoll għandi konnessjoni tajba miegħu ġifieri u mal-kumitat tiegħu ġifieri, nista' ngħid li temexxi tajjeb, tgħid li ma s-Slima waqgħu, dik mhux il-President fuqhom żgur ma kienx l-intenzjoni tiegħu li jaqgħu. Sur Arrigo ovvjament ħajbqa' jisemma li kemm ġab tazzi lejn tas-Slima, mhux ħammerik naqra li ngħid ikun l-aqwa president, għax l-aqwa president ifhimni li kfej jkun hemm laqda u naħseb il-presidenti kollha ta' qablu u l-preżenti, naħseb hemm laqda wkoll bejn il-kumitati u bejn is-supporters tagħna. U hawnhekk ukoll nixtieq nieħu l-okkażjoni biex fisem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva u s-segwaċi kollha ta' din il-paġna kif qed naraw xi messaġġi wkoll nofru s-soba u l-kondoljanzi lill-familja Arrigo, ovvjament nawguraw li s-sur Arrigo wkoll jistrieħ fil-paċi kif ukoll qed jgħidulna sew Mark Schembri kif ukoll Carmen Abela. Punt żgħir li qed ngħidlek bħala President, is-sur Arrigo rridu nirringrazzjaw ukoll il-familja tiegħu wkoll li kienet warajh ukoll, għax kieku ma kellux il-familja li għenitu wkoll biex ikun President, żgur ma kienx ikun President kif kien. Manna, minna sekk manna l-ebda dubju bħalma dejjem ngħidu s-suċċess ta' bniedem wieħed żgur li mhux waħdu għaliex madwaru jkollu tim, familja, eċċetera, eċċetera. Biss, ħalli nitkellmu naqra issa fuq affarijiet ftit kurrenti, Glenn, Gowdia United kellkom bidu tajjeb ħafna din is-sena u żgur ħadd ma stenna illi ser tkunu daqshekk tajjeb, biss intom bejnietkom fid-dressing room. Stennejtu li ser ikolkom dan il-bidu mill-aqwa? Le, kif qed tgħid inti naħseb ftit basru li wara s-seba' logħba tal-kampjonat aħna ħankunu qegħdin mal-ewwel erba' fil-klassifika. Però kif qed tgħid inti aħna konna nafu li qegħdin
naħdmu sew u illi kien hemm xi ħaġa illi konna ħammorru tajjeb. Però naħseb ħadd ma basar li konna ħankunu qegħdin f'dik is-sitwazzjoni. Għalkemm għamilna pre-season tajjeb ħafna, kellna players saħħaħna fuq is-sena l-oħra, aħna tinsix apparti l-iskwadra li kien hemm is-sena ta' qabel li wkoll għamilna affarijiet tajbin ħafna fejn ġejna mal-ewwel sitta fil-kampjonat, ġifieri dak ukoll kien diġà achievement tajjeb, ġifieri ma' dik l-iskwadra żidna players kemm Maltin kif ukoll barranin ta' esperjenza li tawna spinta kbira wkoll biex intejbu il-kwalità ta' futbol li qed nuru. U realistikament, taħseb li tistgħu almenu tiġġieldu għal post fl-Ewropa din is-sena? Naħseb kif is-sitwazzjoni aħna l-ewwel tir tagħna huwa kien li ovvjament insalvaw kemm jista' jkun kmieni possibbli. Ovvjament iridu nieħdu logħba, dak il-logħba fiha storja jekk tara l-aħħar logħba li labna pereżempju ma marstax lok. On paper kulħadd basar li suppost il-Gudja kellha tirbaħ. Però il-futbol ma jintlabx fuq il-karta. Il-futbol jintlab on the day, bħalma aħna nistgħu fl-opinjoni tiegħi nirbħu kulħadd nistgħu nitilfu ma' kulħadd. Jiġifieri bħalissa huwa kmieni wisq biex nistgħu ngħidu jekk nistgħu immorru għall-Ewropa, eċetera. Naraw logħba, kull logħba nqisuha intu l-importanza tagħha bħalma hija l-logħba li ġejja kontra Hibernians, illi nafu li Hibernians huwa wieħed mill-aqwa timijiet fil-kampjonat Premier. Jiġifieri nieħdu kollox logħba u mbagħad naraw fejn naslu fl-aħħar tal-istaġun. Tajjeb ukoll li nfakru li bħalissa klassifika qed taqra Hamrun Spartans 19, Birkirkara u Gżira 17, Gudja United 14, Hibernians u Balzan 13, Mosta 11, Florjana u Marsa Xlok 8, Valletta 5, Sirens 4, Zebuċ Rangers u Pjata Hotspurs 3 u Santa Lucia 1. Renato, għadni kemm naqra din il-klassifika. U xtaqt li forsi nħu ftit kummenti ġenerali minn naħa tiegħek jekk jogħġbok issa f'dan l-istadju? Iva, mela, l-iktar li kienu vantaġġati għalija jiena kienu l-Hamrun, il-Gżira, il-Ħibs u l-Forjana li daw kellhom iċ-ċans li jikkompetu fit-tazzi. Allura bħala match practice kellhom iktar ċans li jkollhom il-match practice, ovvjament proset l-4 timijiet il-marru tajjeb fuq l-Ewropa. Bħala klassifika qed tindika kważi li l-Hamrun u anke l-Gżira qegħdin ma ta' fuq. Issa bħala klassifika kif semmejt inti tajjeb meta semmejna il-Gudja tittoqgħod attentax b'telfa tista' taqa' lura kważi 4 postijiet 5. Il-klassifika issa veru għaddejna isu nofs l-ewwel parti tal-klassifika, ma kull tim li ħajla bissa jibdaw il-konfronti diretti kontra xulxin, ma tinsemmu il-Ħibs u l-Gudja, għandek il-Hamrun u l-Mosta tista' tgħid orrajt. Kollha ġimgħa d-dieħla dak Ħibs u da mbagħad għandek il-Hamrun u l-Mosta qed ngħidu għandek is-Sirens u Żebuċ ukoll in-naħa t'isfel tal-klassifika. Għandek il-Forjana u l-Balzan li l-Balzan u anke l-Forjana irġu jaraw biex jirkupraw. Balzan ukoll qegħdin tajjeb ukoll biex jitilgħu iktar fil-klassifika, jekk jerġgħu fallu l-Gudja għall-Balzan jiġu fuqhom. Jiġifieri għalissa f'nofs il-klassifika manka fil-qiegħ tal-klassifika meta kieku jispiċċaw bħalissa konna ġiex timijiet kbar li ħajqgħu mal-aħħar għandek il-Forjana u l-Belt pereżempju. Tgħidli ma kienx hemm istima wkoll ma tifhimni jekk tieqaf bħalissa jiġifieri jkollok ġiex timijiet kbar jiġbidaw irġu jaraw irridu narawhom kif ħajjirpiljaw. Ovvjament issa minn offsiju daqs jaqaf il-lig minħabba l-World Cup u mbagħad ovvjament ikun hemm ukoll f'Jannar ikun hemm dak it-trasferimenti li naħseb kull tim jipprova jistaħħaħ biex ma jibqax f'dik iż-żona tal-relegation u anka timijiet oħra li naħseb bħal Gudja u anka timijiet kbar bħal Ħibs u Birkirkara u l-Gżira jipprovaw jagħtu challenge il-minijiet l-ewwel bħalissa l-Hamrun
billi jistudaw iġibu players oħrajn illi forsi f'pożizzjonijiet illi forsi ma ngranaw ċertu players u ġifieri klassifika bħalissa jekk tibqa' kif inhi rajt Champions ħamrun u l-oħrajn tibqa' nieżel. Imma f'Jannar jinbidlu ħafna affarijiet, jiġifieri qatt irdu naraw ħafna logħob, ħafna konfronti diretti, imma jiena hija l-Gudja kienet sorpriża kien issir żbaljat Glenn nikkorreġini. Biddiltu anke l-coach intom, kelkom wieħed mill-aqwa coaches li hemm bħalissa. Is-sena għandhom il-Andrea Agostinelli li anke fil-passat. Għandhom il-tejn mekalla fuq ġifieri. Kien ikkoċja fis-Serje B żgur lil Napoli u jkun se żbaljat anke l-Pjaċenza fis-Serje A. Glenn, minn ħatijak inti li tkun nista' ngħidu hekk fil-ground qed tilab wieħed mill-protagonisti x'inhu huma l-kummenti tiegħek mod ġenerali fuq dal-kampjonat? Min laqtek l-iktar, min iddellu dik l-iktar? Kif qed tgħid inti il-kampjonat jien naraħ bħala wieħed bilanċjat. Illum għandek prattikament il-barranin li jistgħu jibbilanċjawlek, tim żgħir ma' tim kbir. Illum m'għandekx tgħid bħalma konna qabel it-timijiet illi huma kbar illi kien ikollhom il-maġġoranza tal-plejers Maltin illi ikunu aħjar minn ħadd ieħor. Allura qatt m'hemmx dak it-tim, alright, tgħid hemm timijiet żgħar, però jekk tim jalqotlok il-barranin, jiġifieri jolqotlok il-barranin ikunu tajbin, hemmhekk inti ħad tilħaq bilanċ bejn tim forsi msejjaħ żgħir ma' tim msejjaħ kbir. Allura kif naraħ dis-sena kull tim jista' jitlef ma' kulħadd, kif ukoll jista' jirbaħ ma' kulħadd. Jiġifieri qatt m'hemmx dak it-tim illi tgħid bħalma kienu ikollna fil-passat ħajqa żgur. Jiġifieri on the day kulħadd jista' jirbaħ il kulħadd. Nhar is-sibt li ġej ser ikollna l-isfida li diġà ċċennajna fuqha bejn Gudja u Hibernians fit-Tony Benzina Stadium ta' Kordin. Ħanibdew minn hawn Iva jew le Glenn. Taħseb li se tmorru din l-isfida bħala favoriti? Naħseb mal-Hibs ma' Hibernians naħseb ħadd ma jmur favorit. One Hibernians huma il-champions preżenti. Jiġifieri they are the team to beat. Issa vera forsi tgħid il-klassifika turi mod ieħor għalissa. U anke l-fatt li s'issa Hibernians ma rebħux konfront dirett wieħed. Però jien xorta nara l-Hibernians bħala it-team on paper favorit. Aħna ovvjament irridu nkunu għall-attenzjoni di dej, nemmen li nistgħu nirbħu wkoll, jiġifieri m'għandi l-ebda dubju minn dan, però il-Hibs huwa team to beat. U x'inhuma l-aspettattivi li forsi għandkom intom min-naħa tagħkom għal kif qegħdin tapproċċjaw l-logħba bħal din? Aħna irridu we have to make up għad-disfatta li kellna t-tnejn li għadda, għat-telfa ta' kontra Marsa Xok. Ovvjament, issa saret illi titlef, il-Gudja titlef, sar diżappunt għalina. Forsi qabel tkun jisek taċċetta fikar imma wara ir-ran tajba li kellna fl-ewwel 6 partit tal-kampjonat. Telfa saret tinżel iktar għarsa minn kif kienet tinżel fil-passat. Allura rridu nagħmlu għad-disfatta u rridu niġbru l-punti akkosta kollox ma' Hibernians biex nerġgħu nkunu jew għall-inqas ma ħallux timijiet oħra biex jilħquna. Renato, min-naħa tiegħek, x'qed jistenna minn din il-logħba? Inti qed tara ħassa minn barra. Ma nasibx ħanara minn barra x'hemm kan nkun żgur jiġifieri. Għala xejn ma kan nkun xogħol hemmhekk jiġifieri. Li nista' ngħid tifhimni kif qal tajjeb Glenn li qatt naqa' fuq id-difiża li on paper tafaħħal il-Hibs ovvjament. Meta tinsemmu Hibs qed tinsemmu champions, jiġifieri mhux qed insemmu team li ġimmen tal-aħħar, jiġifieri Hibernians. Gudja sorprendewni anke li jiġifieri. U rajthom xi ġixru bit-tlieta jiġifieri jilagħbu u dejjem għandhom laqda
Għal-mandom il-Hibernians, biex jtnejt il-Hibernians mandom, sebx ma jifmanix supporters ta' Hibernians jgħidu da xinu jgħid. Imma naħseb il-Gudja irridu jagħmlu il-progress tagħhom. Ovvjament il-Hibernians bħala champions, ovvjament irridu jiddefendu t-titlu kollu. Jiri, ħajamlu minn kollox biex joħorġu għal-Gudja. Anka fil-klassifika bħalissa kif qed ngħidu qegħdin ta' 5 post. Jibri mill-5 post dawn irridu jaraw kif ħajamlu biex jitilgħu iktar il-fuq. Ovvjament l-Ewropa kulħadd jixtieqha. Imma l-logħba naħseb tkun bilanċjata, jiena nispera li titlab fil-spirtu sportiv. Ovvjament l-aħjar tim jirbaħ, imma anke tagħtu waħed minnhom Glenn, jiġifieri bħalma dejjem tagħtu spettaklu lill-supporters li jiġu u jissapportjawhom. Ovvjament dan huwa xogħol il-players li juru il-lob tagħhom l-aħjar lob u aħna wkoll ngħidu naħdu pjaċir bħala supporters anke bħala ġurnaliżmu, nieħdu pjaċir li nfaħru l-żewġ timijiet tal-logħba li kun jagħmlu. L-aħjar tim ovvjament fil-ġurnata jew għall-laqqas ħanejdu hekk min jiskurja jirbaħ. Jew min jiskurja l-iżjed. Tajja pwis, mela, Glenn u Renato, għana għandix nirringrazzjakom tal-interventi ta'kom il-lejla, samura waqfa qasira ta' reklami, u mbagħad wara il-reklami immorru għat-tieni parti ta' dan il-programm. Ibqgħu magħna. Thank you, Inti. Glenn. Thank you, Il-logħba Call of Duty reġgħet magħna. Iva, sewa smajtu, Game Breaker għadu kemm ġab it-tieni verżjoni tal-logħba Call of Duty Modern Warfare li issa tinsab disponibbli għal prezz ta' 75 euro. Għalhekk, jekk inti jogħġbuk dawn it-tip ta' logħbiet tal-gwerra fuq PlayStation 4 u PlayStation 5, fit-teżżur l-istabbiliment tagħna ġewwa fl-Erdelif Bikil-Kara u ixtri din il-logħba ferm popolari ma' ħafna mill-gamers. U jekk ma jogħġbukx il-logħbiet tal-gwerra, imma għandek iżjed ħajra għal logħbiet ta' azzjoni u avventura, Game Breaker qed joffrilek il-logħba God of War Ragnarok fuq PlayStation 4 jew PlayStation 5 għal 65 euro. Mela, x'qed tistenna? Ejja żur il-ħanut tagħna u kun ċert li ma titlifx l-aqwa offerti li qed noffrulek fuq dawn il-logħbiet il-ġodda li ħafna dilettanti jkunu qegħdin jistennew. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta tal-lejla. Għandna xi ftit aġġornamenti wkoll x'ngħaddulkom hekk kif Arsenal ikkwalifikaw għat-tieni round tal-UEFA Europa League wara li jelbu lill-PSV Eindhoven 1-0 u bħalissa għandna żewġ logħbiet oħra mill-Premier League Ingliż. Fulham qegħdin fil-vantaġġ kontra Aston Villa bl-iskor ta' 1-0 u meta għaddat l-ewwel taqsima. U Leicester City illi qegħdin fid-drota mingħajr goals kontra Leeds United logħba li bdiet daqs 10 minuti ilu.
U issa mmorru għat-tieni parti tal-programm fejn ser nisimgħu iż-żewġ YouTubers Ingliżi tagħna jiddiskutu l-konfronti li t-timijiet favoriti tagħhom kellhom il-bieraħ ġewwa l-Ingilterra. L-ewwel wara nisimgħu ser ikun lil Kopajt Chris li ser jitkellem fuq ir-rebħa ta' 1-0 li Liverpool kellhom kontra West Ham. Wara dan l-intervent ta' Kopajt Chris se mmorru għat-tieni blok ta' riklami qabel ma mbagħad nagħtu l-mikrofonu lil Jude Kawki biex nisimgħu il-kummenti tiegħu għal rebħa importanti li Manchester United kellhom il-bieraħ kontra Tottenham Hotspur. Kif jispiċċa Jude nerġa' nidħol jiena biex nkun nistgħu wkoll nikkonkludu l-istream tal-lejla. Għaldaqstant issa nibdew it-tieni parti tal-programm. Kopajt Chris, kollox fidejk. Nilqa' darb'oħra il-segwaċi tal-Kamra Sportiva fejn llum ħankun qed ngħaddi kelmtejn rigward il-logħba li kellna l-bieraħ bil-lejl bejn Liverpool u West Ham. Logħba li Liverpool komplew jibnew dak li jagħmlu kontra City kienet logħba diffiċli wkoll. Ma ninsewx li West Ham is-sena l-oħra tlifna l-punti magħhom u biex ma nażartax ngħid li l-logħba li tlifna magħhom kienet il-punt kruċjali fejn tlifna aħna l-lig. Ħafna mis-supporters kienu jsemmu Tottenham, ħafna mis-supporters kienu jsemmu l-Brighton ukoll. Però nemmen li kieku dakinhar il-Liverpool ġabu rebħa kontra it-tim tal-West Ham ġewwa Upton Park. Konna aħna nerbħu lik għalkemm kull logħba fiha storja u kull logħba u kull punt u kruċjali biex jintrabaħ lik West Ham kien tim diffiċli li aħna ma stajniex nelbu l-istaġun l-għadda barra minn darna. Kull analiżi li ħanibda nagħmel background warajja. Background ta' mument importanti u kruċjali fil-logħba li tkun għaddiet. Mela, il-bieraħ apparti il-cross tajjeb ta' Kostas Tsimikas li Darwin Núñez fejn għamel gowl eċċellenti, is-sejf ta' Alisson Becker kien importanti wkoll. Kien kruċjali f'ħafna mill-mumenti waqt il-logħba, però il-penalty kien importanti li jsalvaħ għax hemmhekk kieku stajna ndaħlu l-West Ham nerġgħu lura fil-logħba u r-riżultat kien ikun jaf kemm xejn differenti. Alisson Becker għalija personali kien man of the match għalkemm kien hemm plejers oħra li labu tajjeb, kien hemm Henderson il-bieraħ kien tajjeb ħafna, jidher li dawk il-plejers kollha laqgħu il-kritika they are showing up and making up for the mistakes in the past games. Kien hemm Thiago lab tajjeb ukoll il-bieraħ, Joe Gomez għalkemm forsi seta' evita dik il-mument fejn kien clumsy ħabba l-penalty seta' evita overall kien tajjeb. Kien hemm Virgil van Dijk qed nkomplu naraw il-konsistenza tiegħu logħba wara logħba u m'għadux jkun dak il-Virgil van Dijk li qed jistenna l-ballun qed ikun qiegħed hemm u joħloq momenti fej li d-diviża jagħmilhom diffiċli ħafna u dak huwa xogħol id-difensur. Ma ninsewx li West Ham kellhom il-forward line tagħhom tajjeb, Bowen li huwa player diffiċli ħafna biex iżomm, kien hemm ukoll Scamacca, il-player Taljan, li forsi ġie favorina u forsi supporters tal-Liverpool ħadu naqaruh, apparti li Scamacca huwa player tajjeb. Mikel Antonio ma labx, mal-ewwel għax imbagħad ġie subbed on at a later stage during the game. Mikel Antonio huwa player b'saħħtu jiġri ħafna u dik jaf jiġi tfavorina wkoll. Fil-passat ħalqilna ħafna mumenti fej dawk il-mumenti kienu problematiċi għalina t-tim tal-Liverpool. Apparti Van Dijk u Joe Gomez il-bieraħ fuq wara kien hemm ukoll bħala fullbacks beda Kostas Tsimikas li kellu assist, ġifieri kellu logħba tajba,
ħoloq dak l-assist importanti li jerbaħna l-logħba bih. U kien hemm ukoll Trent Alexander-Arnold. Trent Alexander-Arnold parti li l-bieraħ ma kellux logħba daqshekk ħażina. Nistgħu ngħidu li Alexander-Arnold ma jridx jibqa' jilgħab f'dik il-pożizzjoni jiddefendi, ma nafx għala. Logħba wara logħba tibqa' jikkonvinċi li Trent Alexander-Arnold m'għandux ir-right-back li kellna. Trent Alexander-Arnold jidher biċ-ċar li tibiddel il-pożizzjoni. U kull logħba naraw li hu qed ikun it-target għal weekend link waqt il-logħba min-naħa tal-avversarji. Nerġa' ngħid għalkemm il-bieraħ ma kellux logħba daqshekk ħażina, però jidher li l-ħeġġa biex jiddefendi telqet. Issa il-mistoqsija hi x'ħajjiġri f'Jannar? Il-Liverpool ħajmor għal right back jew wara li jiġu l-injuries ta' Konate u Matip u jidħlu lura mill-injuries ħajkun hemm Gomez li jokkupa dik il-pożizzjoni tal-right back. Jew ħammorru għal Calvin Ramsey. Dik hija mistoqsija u dik hija soluzzjoni li possibbli, però jaf il-Liverpool ix right back ieħor jiena nerġa' nibqa' nsemmi u nerġa' nsemmih mill-passat fuq argumenti li ħloqt. Jiena li jekk kont fil-management tal-Liverpool lil Nico Williams lillum il-ġurnata kien nister żbalija qed jilgħab mal-Nottingham Forest ma kontx inneħħih. Nico Williams kienet jieħu it-talim kollu mill-coaching staff tal-Liverpool biex jokkupa dik il-pożizzjoni. Konna rajnih f'okkażjonijiet oħra fejn lab tajjeb Nico Williams mal-Liverpool u ma disappuntajx. Jiddefendi u jikkrossja ġifieri il-logħba tar-right back jagħmilha ħafna sew, però issa rdu naraw x'ħansibu l-qudiem il-Liverpool, soluzzjoni nsibu l-qudiem il-Liverpool biex dik il-pożizzjoni tkun aktar b'saħħitha. Mhux qed ngħid li Trent Alexander-Arnold għandu jaqa' minn dik il-pożizzjoni, laqqax jien. Trent Alexander-Arnold għandu potenzjal ieħor u nistgħu naraw aktar lejn il-pożizzjoni tal-midfield. Li din il-pożizzjoni tal-midfield qed tissemma ħafna, orrejt mhux qed ngħidu mill-esperti tal-Liverpool, imma ħafna mill dawk is-segwaċi li jsegwu l-Liverpool li huma supporters u anke forsi kien hemm punti oħra barranin semmu għal Trent Alexander-Arnold għandu jbiddel il-pożizzjoni tiegħu fil-passat. Ġrat il-plejers oħra wkoll professjonali fil-livell ta' Trent Alexander-Arnold. Joshua Kimmich tal-Bayern Munich kien jilgħab il-pożizzjoni ta' Trent Alexander-Arnold qed nister iżbal para right back u mbagħad resaq fil-nofs. Ġifieri hija possibilità kbira dik li naraw għas-seħħ ukoll. Mela l-bieraħ ukoll fir-riżultat ta' 1-0 kontra West Ham kif għedna la bdew fin-nofs Henderson u Thiago Alcantara li kellhom link-up tajba bejniethom. Għal-bidu s-soltu jiena wieħed minn dawk is-supporters li ddubbitajt il-line-up qed għala mhux qed jilgħab Fabinho Tavares fin-nofs. Flimkien ma' Thiago wara dik il-logħba li kellna mas-City. Ovvjament ġej ħafna logħbu xulxin u l-bieraħ Henderson raised to the occasion u għamel logħba tajba flimkien ma' Thiago Alcantara. Quddiem il-bieraħ rajna il-Carvalho u l-Salah mal-linif bagħad bħala strikers, bħala main strikers, bħala duo rajna lil Nunes u lil Bobby Firmino. Nunes nistgħu ngħidu li wara logħba qed narawh jieħu pjaċir aktar jilgħab. Qed narawh qiegħed hemm u jieħu l-okkażjonijiet minn barra l-kaxxa konfidenti aktar biex jixxutja u qatt ikun li ikun wieħed mit-top scorers tal-Liverpool plus hekk jekk il-Liverpool jieħdu ħsiebu u jtuh l-opportunità u wkoll ikun jixtieq għax dawk vanhom il-plejers barranin meta tiġihom xi offerta tajba wara xi jkun għamlu xi staġun tajjeb. Tiġihom xi offerta tajba jeżempju jidħlu Real Madrid jew xi klabb oħra kbar u joffrulhom kontratt u ma tridx biex jitilquk. Nunes għandu futur mal-Liverpool. Jekk jimxi fuq il-pariri ta' Jurgen Klopp, għad naraw wieħed mill-aqwa strikers li
Qatt kien hemm fil-Premier League il-bieraħ l-asta fil-bidu ta' xut minn barra il-kaxxa żgħira fejn xut ġis kien hemm sejf tajba minn ta' Lukas Fabianski li Lukas Fabianski huwa wieħed minn dawk il-goalers avversarji li Liverpool dejjem batew. Darwin Núñez overall qed jidra is-sistema ta' Jurgen Klopp, qed jidra il-futbol Ingliż u qed jidra wkoll lill-kollegi tiegħu. Dan fil-bidu konna nistennew mirakli aħna. Ġibna Darwin Núñez u għax m'għamilx il-logħba ideali fil-bidu kulħadd Darwin Núñez huwa flop, infaqna wisq flus fuqu, jiena li personali fuq kull plejer nofqu wisq flus. Jiena il-plejers m'għandhomx għax jiswew ħafna dawk il-flus kollha, ma insomma fuq dak l-aspett mhux ħanqod nidħol u mhux ħanqod nidħol fuq il-business li llum il-clubs jagħmlu minn fuq il-plejers. Kien hemm Fabio Carvalho wkoll li kellu logħba tajba, Fabio Carvalho wkoll bħal Harvey Elliott għadu żgħir, logħba wara logħba qed iżidu dik l-esperjenza u logħba wara logħba naraw dejjem il-performance tagħhom tiżdied. Jiġi Fabio Carvalho huwa plejer flimkien ma' Harvey Elliott fejn il-Liverpool għandhom jieħdu ħsiebu għax huma plejers li huma il-pediment fejn il-Liverpool ħajkollhom futur bihom jekk jibqgħu fl-iskwadra tal-Liverpool u jibqgħu iżidu l-esperjenza f'dan il-livell tant għoli. Meta nsemmi il-Fabio Carvalho, il-Harvey Elliott, Darwin Núñez, qed tinsemmu wkoll Curtis Jones, qed tinsemmu wkoll players bħal Konate, Trent Alexander-Arnold, Kostas, dawn huma kollha players żgħar, ma ninsiex ukoll il-Kelleher, il-goaler, il-reserve goaler, dawn huma kollha players żgħar, nistgħu ndawru magħhom. U ma nixtieqx ninsa wkoll Diogo Jota li bħalissa Wanger li għadu mhux daqshekk ta' kbira. Diogo Jota huwa plejers wieħed minn tal-futur ukoll li għandna nieħdu ħsieb kemm għandu 25 sena għandu aktar joffri lill-klabb jekk dejjem il-Liverpool jiddeċiedu li jkomplu iġeddu il-kuntratti ta' daw il-plejers. Fil-fatt Diogo Jota wieħed minn dawk il-plejers li ġeddet il-kuntratt tiegħu fis-sajf l-għadda. Mohamed Salah il-bieraħ kien viċin fuq diversi okkażjonijiet ukoll, kien frustrat f'momenti minnhom, però qed nerġgħu naraw it-tim tal-Liverpool wara l-logħba tas-City, il-Liverpool li nafu aħna, il-Liverpool li joħloq il-problemi l-avversari u mhux faċli li tkun tista' terbħilhom. Għajna tal-in fil-klassifika qed innaqsu id-distak, il-bieraħ kellna logħbiet oħra fej xtaqt riżultati oħra biex aħna nkunu nistgħu navviċinawhom. Il-bieraħ kien hemm il-logħba ta' United versus Tottenham fl-ispiċċat bir-riżultat ta' 2-2. Idealment tas-supporters tal-Liverpool u l-klabb tal-Liverpool dik il-logħba kellha tispiċċa draw. Però qed naraw li għax jiena li hu trid tgħidu qed naraw li il-Manchester United bl-appointment ta' Erik ten Hag qed ifakruni meta l-Liverpool kienu laħqu lil Jurgen Klopp bħala coach. Erik ten Hag huwa coach bravissimu ħafna, Erik ten Hag huwa coach tekniku u għalija personali huwa wieħed mill-aqwa 5 coaches li hawn bħalissa fid-dinja. Il-Liverpool imisshom il-logħba li jmiss away kontra Nottingham Forest, ma ninsewx li away ma' Nottingham Forest mhux ħadkun easy ride. Għaddejjin bħal West Ham ma kienux għaddejjin minn fażi tajba, allura ħajħorġu aktar b'dik l-aggressività biex jippruvaw jigwadanjaw il-punti. Ma ninsewx li Nottingham Forest qegħdin fir-relegation zone. Jiġifieri ma nimmaġinawx li ħammorru ġo darhom u għax għala dawk id-damdimiet kollha ħanerbħulhom vera faċilment. Fil-fatt aħna Liverpool it-timiet iż-żgħar iħobbu jqumu għall-okkażjoni kontra tim bħal Liverpool. Prediction tiegħi kif qed nilagħbu bħalissa wara r-rabta tas-City għandna biex nerbħu. Ejja mmorru għal 2-0 jew 3-1. Kull logħba fiha storja u kull logħba tista' tkun sorpriża, però jien nemmen li Liverpool għandhom tim b'saħħtu, għandhom tim biex terbaħ il-logħba away kontra Nottingham Forest. Il-Nottingham Forest ma ninsewx li għandhom tim
għadu ma derix lill-kollegi tiegħu stess tim fej Nottingham Forest minn is-sejjer żball xtraw madwar il-fuq minn 17 plejer, ġifieri dik ukoll jista' jkun kaġun għala tilfu dawk il-logħbiet kollha u l-performance tagħhom ma kinux daqshekk wow. Però għandhom plejers tajbin, għandhom ir-Renard Claude il-left-back tal-Atletico Madrid li kellhom magħhom ex-Atletico Madrid huwa tajjeb, għandhom plejers oħra l-striker ta' quddiem minn għalija Tajwo xi ħaġa nsejt tkun jomu kien mal-Liverpool u nistgħu naraw li l-performance tiegħu fil-ex club tiegħu kienet tajba ħafna nazzjonalità Niġerjana huwa plejer ta' livell li għalija l-Liverpool ukoll. Ovvjament ma kellux ċans ikun parti mit-tim tal-Liverpool għax il-kompetizzjoni meta hu kien magħna kienet tajba ħafna. Għandhom il-Dean Henderson, huwa bowler tajjeb, Dean Henderson mhux bowler ħażin, jiġifieri overall mhux qed niftakar il-plejers kollha blament, però il-Nottingham Forest għandhom tim tajjeb. Però xorta ngħid li Liverpool għandhom tim ħafna aħjar minn tan-Nottingham Forest u allura nemmen li Liverpool għandhom jiksbu 3 punti is-sibt li ġej fis-siegħa u nofs barra minn darhom kontra Nottingham Forest. Jiena xtaqt ngħid li l-man of the match kontra l-West Ham kien bejn Darwin Núñez u Alisson Becker, jekk ma taqblux miegħi għaddu fil-kummenti tagħkom min kellu jkun il-man of the match tal-bieraħ u għejduli wkoll x'taħsbu għall-logħba li jmiss kontra Nottingham Forest. Ma ninsewx li l-line-up ta' Nottingham Forest jaf ma jkunx daqshekk b'saħħtu bħalma kien ta' kontra City u jaf naraw xi ħaġa simili bħalma rajna kontra l-West Ham il-bieraħ bil-lejl. Ovvjament ma tantx minn fejn tażel, iċ-changes li nistgħu naraw huma ħafna fil-pożizzjoni tan-nofs, fil-midfield, jiġifieri u forsi xi ħaġa żgħira mal-fullbacks fuq wara. Fuq quddiem bħalissa kif nafu għandna Luis Diaz, Diogo Jota, hekk ħajlab bis-sistema tal-4-4-2 jaf ma jerġax ikollna striker on the bench bħalma kellna fil-fatt il-bieraħ ma kenniex any striker on the bench. Il-bieraħ il-players li setgħu jilagħbu strikers kienu Darwin Núñez, Mohamed Salah u Roberto Firmino li bdew mill-bidunet. Nistennew is-sibt li ġej għal logħba ta' Nottingham Forest versus Liverpool, nisperaw li mmorru 3 punti u nisperaw ukoll li naqbżu ftit mill-avversarji tagħna, mhux ħansemmi min huma l-avversarji tagħna, hija importanti li naqbeż tim wieħed. Niċċajta naqa' magħkom narakom għal-weekend li ġej għas-supporters tal-Liverpool you'll never walk alone and we go again on Saturday. See you. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym
Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kix Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kix Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kix Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lilkom l-segwaċi kollha tal-Kamra Sportiva, Manchester United 2, Tottenham xejn, l-aħħar darba kontra Newcastle. Tkellimna dwar l-importanza li Manchester United jagħtu risposta wara li waqajna l-punti f'dik il-logħba għalkemm kien hemm aspetti pożittivi wkoll u kif dejjem għadna dejjem importanti li inti tagħti mertu lill-opponents u dakinhar kien jixraqilhom Newcastle nagħtuhom l-opponents, però x'risposta tajna fil-logħba tal-lum kontra Tottenham. Ma ninsewx Tottenham kemm kienu sejrin tajjeb dis-sena fil-lig. Tottenham li huma mmexxija minn coach verament bravu u dis-sena kienu mistennija ħafna u għadhom mistennija li se jippuxjaw ħafna għat-top 4. Jiġifieri llum il-United għalija naħseb labu l-aħjar performance da season, naħseb il-performance tal-lum kienet saħansitra aħjar mill-prestazzjoni li konna tajna kontra Liverpool u dan jimlina b'kuraġġ kbir. Laqqas tista' tgħid li tista' tiffoka fuq plejer partikolari, tista' tiffoka fuq il-performance kollha tat-tim, tibda mid-difiża, mill-midfield u anke mill-attakk, naħseb kulħadd kien ta' kontribut kbir għal din ir-rebħa u qegħdin naraw ukoll ir-riżultati tad-difiża meta għandna difiża bħal Varane u Martinez flimkien kemm qegħdin jaqblu, kemm qegħdin jagħtu wkoll konfidenza lill-goalkeeper De Gea li llum raġaw ukoll kien tajjeb, jiġifieri kien anke strumentali fit-tieni gowl tal-United għaliex vera li l-attempt li kellu Harry Kane kien offside. Però l-fatt li laqgħu dak il-ballun u kred mertu wkoll ir-referi li ħalla logħba għaddej, hemmhekk il-Manchester United irnexxielhom ukoll jiskurjaw it-tieni gowl. Qegħdin naraw ukoll il-Luke Shaw li tejjeb ħafna l-prestazzjonijiet tiegħu, ġifieri l-competition li rnexxielu jdaħħal mal-Asja naħseb swietu ħafna l-Luke Shaw, ġifieri hemmhekk qed naraw tejjeb ħafna l-livell u hopefully dil-competition li hemm bejniethom tgħin sabiex ikunu ta' kontribut lil xulxin sabiex ikomplu jtejbu tnejn li huma jilħu l-livell li jmiss għaliex bħala f'tim meta jkollok competition dejjem se tkun se tiswa ta' ġid lit-tim. U għandna l-Dalgħu wkoll qegħdin naraw Dalgħu kemm qed ikun iktar effettiv milli rajnieh forsi fis-snin ta' qabel. Jiġifieri d-difiża mertu din hija basikament ukoll riżultat ta' inti meta tinvesti u meta tinvesti bis-sens it-tim igawdi. Il-midfield rajna midfield prestazzjoni ħafna aħjar ukoll minn Fred, jien kont l-ewwel wieħed illi kritikajtu ħafna fl-aħħar prestazzjoni, però llum kien tajjeb ħafna kif kien Casemiro u kif kien l-attakk kollu tal-United. Ovvjament irridu naraw konsistenza, dik hija s-sigriet tas-suċċess, mingħajr konsistenza ma tantx tista' tibni, Kastelli fl-arja biss tibni mingħajr konsistenza, però naħseb għall-ewwel darba wara ħafna snin qegħdin naraw il-United li ħafna aħjar mis-soltu, ġifieri għandna fuq xiex nibnu, għandna something to look forward to u nħarsu il-qudiem b'ottimizmu wkoll. Ma ninsewx dis-sena kemm ħafna drabi meta kellna opponents ta' livell aħjar ma ngħidx aħjar forsi minna, ma forsi aħjar konna mistennija li nkunu forsi ftit iktar underdogs. It-tim irnexxielu ikun ħafna aħjar, irnexxielu jieħu l-prestazzjoni tiegħu fuq livell ieħor. Jiġifieri ma ninsewx wara l-ewwel żewġ logħbiet li tlifna
konna tajna risposta bi prestazzjoni tajba ħafna kontra Liverpool u rbaħnija dik il-partita. Komplejna il-prestazzjonijiet tajbin ukoll kontra Arsenal ukoll, ġifieri Arsenal l-istess tista' tgħid is-sena l-unika darba li waqgħu il-punti li tilfu kienu kontra l-United, ġifieri dakinhar il-United ukoll għamlu logħba kbira kontra l-Arsenal, ġifieri u għaddin narawha wkoll illum kontra Tottenham, ġifieri taqta l-prestazzjoni li kellna kontra Manchester City fejn sofrejna 6 goals. Il-United dis-sena meta kellhom bżonn jagħtu risposta kontra tim tal-livell ola tawa din ir-risposta. Illum nemmen ukoll l-iskor seta' kien ikbar ukoll, ġifieri ma ninsewx kemm Lloris laqa. Naħseb fil-verità llum kien jistħoqlu il-man of the match ta' Tottenham. Rajna Tottenham li totalment kienu inesistenti fil-logħba u dik nagħti mertu lid-difiża għaliex id-difiża biex iżżomm kwieti players bħalma huma Son, players bħalma huma Harry Kane li rajnihom forma tajba ħafna dis-sena li żżomm dak it-tip ta' forward line kwiet tfisser li inti għamilt l-affarijiet tiegħek għamilt xogħolok tajjeb ħafna u dik hija mertu li bla dubju iridu jieħdu d-difiża tal-Manchester United. Naħseb illum ma tantx hemm fejn wieħed jista' forsi jgħid x'seta' mar aħjar, naħseb forsi xi ħaġa li qed ninnota forsi naħseb hemm bżonn nintejbu wkoll bħala tim huwa naħseb is-set pieces, ġifieri nammettu li s-set pieces naħseb ma tantx jiġu momenti fejn tgħid ġej corner u tittama l-United isu jiskurjaw minnu għaliex rari nkunu at least l-opinjoni tiegħi narana li rari nkunu ta' tret meta ikollna il-corners. Ġifieri naħseb hemmhekk hija xi ħaġa li nistgħu naħdmu fuqha, speċjalment meta tqis li għandna players fit-tim bħalma huma Varane, bħalma huma Ronaldo, bħalma huma players oħrajn ovvjament li jistgħu jkunu ta' tret fl-arja wkoll, ġifieri meta għalkemm naf li bħalissa mhux jilgħab u naf bħalissa mhux il-favorita ħafna players, imma anke Harry Maguire huwa player li huwa ta' tret ukoll fl-arja, ġifieri jekk ikun hemm deliverance tajbin importanti li set pieces ovvjament nisfruttawhom ta' vantaġġ għalina wkoll. Illum kellna wkoll ħafna ġifieri naħseb ir-riċetta ta' suċċess kienet li ħdimna ħafna bħala tim, ġifieri ma rbaħniex għax b'xi gowl individwali, rajna team effort, rajna il-high pressing, kemm meta nexxilna nilagħbu dik it-tip ta' logħba l-high pressing ikun siewi għat-tim u hemmhekk ma tajniex nifs li tim bħal Tottenham, apparti il-high pressing ovvjament. Konna wkoll clinical, ġifieri vera fl-ewwel ħaf stajna naħseb konna ħafna ħjar fis-sens li sfruttajna ċ-chances tagħna, però ma tiġ tinsa wkoll li l-goalkeeper ġab ġi safe tajbin ħafna, ġifieri hemmhekk nagħti mertu l-goalkeeper ukoll. Fit-tieni ħaf iċ-chances li ġewna ħadnihom u wkoll apparti ġifieri iż-żewġ goals skurjajna wkoll it-tielet goal ta' Bruno Fernandes, però kien offside ukoll, ġifieri ma ninsewx li l-iskor seta' kien ikbar ukoll. Dan huwa r-riżultat li ħallina fil-5 post. Thankful li naqqasna d-distak, ġifieri wara l-logħba ta' Newcastle fejn id-distak kien żdied. Illum naqqasna d-distak kemm ma' Chelsea kif ukoll ma' Tottenham u ma ninsewx li għandna logħba wkoll nieqsa. U nhar is-sibt immorru bi Stamford Bridge b'ottimizmu. Jiena ngħid immorru b'ottimizmu ma mmorrux b'arroganza, ma mmorrux b'ħafna high expectations, ejja mmorru u l-logħba nieħduha bis-serjetà, ma ninsewx kemm Chelsea huma tim diffiċli ħafna biex terbaħlu speċjalment fi Stamford Bridge u nafu historikament kemm il-United ibatu fi Stamford Bridge, però jien immur hemmhekk b'ottimizmu. Jiena naħseb li jekk irnexxielna nilagħbu kif labna llum, ovvjament ħankunu away mhux se nkunu home, ġifieri ħatkun tip ta' atmosfera differenti ħafna milli kienet illum, u Chelsea huma tim differenti milli huma Tottenham ukoll, però
ma tistax ma tagħmilx kuraġġ meta tara difiża clean sheet oħra llum, meta tikkumparaw ukoll iż-żida il-clean sheet ta' kontra Newcastle u ukoll għandna midfield ukoll illi kien effettiv ħafna llum, ovvjament ma' Chelsea ħajkun testit iktar. Ġifieri this is something that we have to see how we're going to deal with it against Chelsea. Naħseb l-opinjoni tiegħi Chelsea huwa tim ħafna iktar jibes milli Tottenham, għax Tottenham għalkemm għandi ħafna rispett lejn Tottenham, dawn it-tip ta' logħbiet narhom illi they rarely impress, ġifieri, u l-istess illum rajthom lilli ma impressjonawx. Ovvjament ma impressjonawx il-mertu tal-United, imma ovvjament nemmen li kontra Chelsea se niġu testit ħafna iżjed milli ġejna testit illum. Però wara l-bidu tal-istaġun naħseb qegħdin li qegħdin il-ħames post. Just punt bot mir-raba post huwa tajjeb ħafna, għandna fuq xiex inkomplu nibnu. Il-United wara ħafna snin qed naraw United taħt coach illi jidher li għandu viżjoni, qegħdin naraw chemistry fl-aħħar bejn it-tim, link-up play tajba, naħseb hemm ċertu għaqda fit-tim ukoll, difiża li ma naraw difiża effettiva b'dan il-mod, qed naraw competition ukoll fit-tim li qed ikollha effett u nemmen li iktar mhux se jgħaddi żmien il-plejers se jkomplu jitjiebu wkoll u jkomplu jitjieb il-coach ukoll għaliex se jkun ukoll qiegħed jidra il-lig ta' x'inhuma l-expectations qed jidra wkoll kif jilagħbu timijiet oħrajn kif ukoll l-iżbalji li nagħmlu wkoll u fejn huma l-strengths tat-tim tal-United. Xejn, kuntent ħafna, ma stennej għalkemm dejt nistenna li iva illum ikun hemm risposta u jaf jiġi r-riżultat, ma stennejx risposta daqshekk b'saħħitha. Risposta mhux kemm bħal ir-riżultat imma risposta bħala prestazzjoni li tagħtini ħafna kuraġġ. Ovvjament is-sibt jista' jiġri li jrid, jiġifieri ma nkunux drammatiċi, jista' jiġri x'jiġri s-sibt. Xorta waħda rridu nafu li t-tim għadu qed jinbena, nafu li staġun huwa twil. Ġifiri, ejja nieħduha logħba b'logħba u naraw naqra fejn se naslu f'dan il-vjaġġ. Però huwa vjaġġ li qed jagħmilli ħafna kuraġġ, huwa vjaġġ taħt coach li għall-ewwel darba wara ħafna snin naħseb li għandna coach biex niftaħru bih u għandna coach ukoll li naħseb li se jwassalna ħafna biex nerġgħu nilagħbu il-mod li jixraq lill-United. Nirringrazzjakom ħafna tal-li segwejtu dan il-video u kif jgħidu t-Taljani għalla prossima. Grazzi lilek Chris, grazzi lil-Ġud tal-kummenti illi appuntu għaddejtu fil-videos ta' reazzjonijiet ta'kom, grazzi wkoll il-Clayton Healy fejn għalilna li Ten Hag biddel it-tim ta' taħt fuq kemm bħala mentalità u bħala logħba u bli jagħmel illum fejn poġġa l-Cristiano Ronaldo fuq ir-roża kompla juri kemm jaf x'inhu jagħmel. Glory Man United, grazzi daqstant il-Clayton u grazzi wkoll mill-ġdid il-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Komplu użaw is-servizzi tagħhom għaliex kif tkunu qegħdin tgħinu lilhom tkunu qegħdin tgħinu lilna wkoll. Mela, niġu issa biex nitkellmu naqra fuq x'ser jiġri matul il-ġimgħa li ġejja u importanti li twaqfu nqarwidnejkom il-għaliex. Nhar is-sibt li ġej fil-11 ser ikollna programm speċjali mill-sensiela Migzon. Ser nibdew bir-reazzjonijiet tal-logħbiet Fiorentina Inter li ser nagħmel jien live, Milan Monza u Nottingham Forest Liverpool li ħajkunu tlabu kmieni s-sibt. Daw ser ikunu recorded. Għal-ħabta, anzi, kif jispiċċaw dawn il-videos, ser ikollna għall-ewwel xi ħaġa ġdida, dan il-għaliex. Ser ikun hemm il-provi ta' kwalifikazzjoni għal Grand Prix tal-Istati Uniti tal-Amerika u kif qegħdin taraw hawnhekk jiena Wayne McAuliffe u Andrew Zarb ser nkunu qegħdin f'xandira diretta fejn ser nkunu qegħdin niddiskutu u nikkummentaw dak kollu li jkun qiegħed jiġri
fis-Circuit of Americas ġewwa Austin, Texas, fejn ser ikun il-provi ta' kwalifikazzjoni qed ngħidu l-ħabta ta' nofs il-lejl voldiri. Apparti nissegwu l-provi din id-darba fejn is-soltu tisimgħu l-kummentarju jew ta' Crofty u Brandil, jew hekk intom tħobbu Taljani issegwu l-Vanzini u l-Ġened, id-darba nitolbukom. Segwu lilhom il-kummentarju, itfaw il-sound mute u flok tisimgħu il-kummentaturi preferiti tagħkom. Din id-darba isimgħu ukoll lilna mela jidher li għandna wkoll xi problemi tekniċi mela kif konna qegħdin ngħidu is-sibt ser ikollna din ix-xandira diretta għal Grand Prix tal-Istati Uniti flimkien miegħi Wayne Califu Druzar u din id-darba nħeġġukom biex flok tisimgħu lil kummentaturi tagħkom David Croft, Martin Brandil, Carlo Vanzini, itfgħu it-TV fuq il-mute u isimgħu lili il-Wayne u l-Endru biex ngħaddu l-kummenti tagħna fuq ir-reazzjonijiet tagħna fuq il-kwalifiki tal-Grand Prix tal-Amerika. Naf li wkoll kien hemm min qalli għax ma tibdix tagħmel xi logħba live reaction jew xi telliqa live reaction nippreferi jekk le, imma inħeġġiġkom biex din id-darba wkoll tingħaqdu magħna għal din is-sessjoni ta' provi ta' kwalifikazzjoni. Migżum mbagħad jirritorna nhar it-tnejn fit-8 fejn ser ikollna l-ewwel recordings tal-logħba Juventus Empoli u Chelsea Manchester United, u mbagħad se nidħol jiena biex għandira diretta ta' reazzjonijiet għal Grand Prix tal-Istati Uniti tal-Amerika li ser ikollna l-ħadd ta' qabel. Mister Serza wara t-telli għajla għaliex ser tkun tard bil-lejl u fimni l-għada nkunu rridu nqumu kmieni għal daqstant ħassejna l-aħjar ir-resqu kollox għat-tnejn fil-għaxija jitlu l-kummenti ta' telliqa tal-Amerika dik se tkun live bħas-soltu. F'nofs il-ġimgħa mbagħad tirritorna l-UEFA Champions League u l-erba' fid-disa' ikollna ir-reazzjonijiet l-ewwel tal-logħbiet ta' tlieta Benfica Juventus u Dinamo Zagabria Milan u mbagħad nidħol jien live bir-reazzjonijiet tal-logħba bejn Inter u Viktoria Pilsen. Botta u risposta u mbagħad jirritorna l-ħamis li ġej fejn bħala tema għalissa ser nħallija miftuħa u mbagħad inħabbru t-tema iżjed tard. Minix qed neskludi Q&A session miegħi fejn jinkun tant xi kummenti u nkun qed nwieġeb id-domandi tagħkom voldiri, però fuq il-ħamis se nkellimkom iżjed tard matul il-ġimgħa d-dieħla. Nfakkarkom ukoll dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun qiegħed fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube, allura daqstant nistedinkom biex tagħmlu like u subscribe hemmhekk. Għandna il-programmi kollha li lna noħorġu f'dawn l-aħħar sentej u nofs, għaldaqstant inħeġġukom biex issegwuna jekk forsi il-programm favorit tagħkom tliftuh live mill-ewwel ftit wara jkun fuq YouTube għaldaqstant tistgħu titlu hemmhekk u segwu kollox minn hemmhekk, importanti li ssegwuna fuq YouTube ukoll. Hemm il-videos kollha kif qed ngħidu voldiri għandkom ħafna minn fejn tażlu tistgħu tarawhom fil-kumdit tagħkom. Il-bqija sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa jien Antonello Bela ma tfadal xejn ngħidilkom li grazzi tal-li segwejtuna l-lejla, jiddispjaċina forsi illum ma stajniex nagħmlu programm kif xtaqna, imma mill-mitlu f'ħadna l-istajna wkoll. L-appuntament tagħna magħkom huwa għal nhar is-sibt li ġej bil-programm Migżum u botta u risposta nhar il-ħamis li ġej bħalhom ġimgħa fl-istess ħin. Il-lejli tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber.